Irridu istituzzjonijiet finanzjarji ta' reputazzjoni jekk stqar il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana wara rapporti fit-Times of Malta li indikaw li l-bank kontroversjali OTP se jkun qed jakkwista l-HSBC Bank Malta bil-Ministru jinsisti mal-ġurnalisti li il-proċess għadu fil-bidu tiegħu. Tinkwieta però li r-reputazzjoni ta' dal-bank jaf ifixkel il-bini ta' reputazzjoni tajba ta' pajjiżna tara li ħajxekkel dak il-proċess. Nerġajt il-proċess qiegħed fil-bidu tiegħu, però fl-aħħar mill-aħħar nistenna illi fit-tmiem tal-proċess il-pajjiż ikollu bank ta' reputazzjoni tajba. U l-gvern se jintervjeni b'xi mod f'din id-deċiżjoni, ġifieri ħaj jipprova jinfluwenza il-proċess billi jitkellem l-HSBC pereżempju? Il-proċess huwa fil-bidu tiegħu kif qed tal-issa ma nħossu ħtieġa li nikkummenta, ma jfissirx però li l-MFSA ma jkunux qegħdin jiddialogaw ma' HSBC Continental, però fl-aħħar mill-aħħar jekk inħoss li għada pitada ikolli bżonn nagħmel xi kummenti biex nissalvagwardjaw l-interessi tas-settur finanzjarju f'pajjiżna xi ma jżommni milli nagħmel dawk il-kummenti wkoll. L-OTP huwa l-akbar bank fl-Ungerija u fl-modi kien ġie deskritt bħala bank li huwa sponsor tal-gwerra. Il-bank OTP għandu preżenza fi 11 pajjiż differenti, iżda jekk jakkwista l-HSBC f'pajjiżna din tkun l-ewwel darba li l-Bank Ungeriż jespandi barra l-vant tal-Ewropa. Din il-ġimgħa l-Bank HSBC ħabbar li bħalissa m'hemm l-ebda offerta preferuta għall-akkwist tal-operat lokali tiegħu u l-proċess għadu fi stadju bikri.